u jgħidilhom isru u jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Walakin ħeġġiġkom biex imbagħad mill-lejla x'in tibda l-adorazzjoni anke immorru lura lejn darna fi skiet innaqsu il-paroli żejjed għaliex iskiet mhuwiex ħin mitluf imma huwa ħin mimli bil-preżenza ta' Alla. Mbagħad inħeġġiġkom sibu ħin adattata għalikom bejn il-lejla u għada. Il-lejla l-Knisja tibqa' miftuħa sa nofs il-lejl u għada għall-adorazzjoni wkoll mis-7 ta' filgħodu sa nofsinhar. Sibu l-ħin u joqogħdu fi skiet mhux noqogħdu nduru. Jisna qed naraw ix-shows tal-wart. Oqogħdu fi skiet, ġibu l-Vanġelu magħkom, aqraw immeditaw id-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena. Diskors li jimliena bl-imħabba fejn fih nistgħu nifhmu eżatt kemm kbira l-imħabba tal-Mulejja għalina. Kejjew nitolbu l-Ispirtu hekk li kellu Ġwanni. Li f'dawn il-jiem ikollna ċans li npoġġu fuq sider Ġesu biex induqu l-imħabba tiegħu. Mbagħad għada il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib tkun fit-tlieta.
Presenta il Messia o tale Spirito Santo. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koħol. Ħut il-lejla sejr nagħtu bidu għat-tridu mqaddes permezz ta' din il-liturġija li tibda mill-lejla u tibqa' sejra sas-sibt flaxija sal-velja tal-lejt. Hija liturġija waħda li tkompli wkoll fil-ħajja tagħna, fis-sawm u fit-talb tagħna. Għalhekk ħuti sabiex nibdew dan it-tridu qaddis ejjew narfu ħtijietna u nitolbu flimkien il-maħfra ta' Alla fuqna. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana. Int li tajt ħajtek għalina fuq is-salib. Int li bil-qawmin tiegħek tajtna ħajja ġdida. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma jingħata għal-mewt ħalla lill-Knisja s-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Il-Mulej kellem il-Mose u l-Aron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u jgħidilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, kull wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċi u mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax xahar, meta il-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx bid-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor u tikluh hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din hi il-mogħdija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien, Jahwe, id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien xinnara id-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għażminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Il-kalċimbirek u għaxirka maħdem ta' Kristu. Flimkien. Il-kalċimbirek u għaxirka maħdem ta' Kristu. Xirot li l-Mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi, nolli l-kalċi ta' salvazzjoni, unsejjaħ li l-Mulej bl-isem tiegħu, jinsejjaħ ismu il-lum. Flimkien? Il-kalċimbirek u għaxirka maħdem ta' Kristu.
عزيزة في عينين المولي هي الموت الأدياتيو ين أدياتيك بين الأدياتيك ين خليت لي اليربيتي فلمكن il calcimbire cuascirca madem ta Cristo lilek nofri sacrificiu taratil hai Wisem il mulei in fis in seia Intem il vediti eili il mulei Odim il poplu collu Flimkin Il calcimbire cuascirca Madem ta Cristo. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin, ħuti. Jiena irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri illi l-mulej Ġesu fil-lejl fih kien ittradut ħa il-ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġawweb belli l-Ġuda ta' Xmun Skarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li jew kien ġien minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxiepli u jixxottahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: Int mulej taħsil li saqajja? Ġesu wieġbu: Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li jien taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif, u intom indaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal mhux il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jiena l-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin, għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. U din il-liturġija li qegħdin niċċelebraw iddaħħalna fil-kamra ta' fuq, mamra u lesta, fejn kollox huwa sabiħ, fejn kollox juri l-imħabba ta' Alla għalina, fejn Ġesu jistieden lid-dixxiepli tiegħu, jiġifieri lilna, għax il-liturġija mhijiex storja ta' darba li llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tagħha, imma hija ġrajja li qed isseħħ illum il-lejla hawnhekk. Illum Ġesu anki lilna jistedinna id-dixxiepli tiegħu għal din l-ikla. Anzi, li Mgħallem stess Ġesu innifsu isir din l-ikla. Isir hu stess din l-ikla. Dan huwa ġismi, ħudu u kulu. Ixorbu għax dan huwa demmi li jixxerret għalikom. Ġesu innifsu isir l-ikla tagħna. Kif jgħid Sant Efrem, il-ħaruf temana laħmu. Il-ħaruf għamel minnu nnifsu ikla għalina. Dan hija l-Ewkaristija ħuti li aħna qegħdin niċċelebraw. Hija l-imħabba ta' Ġesu għalina. U San Ġwan meta jiftaħ dan il-kapitlu 13 jgħid qabel il-festa tal-Eid, jiġifieri il-festa tal-mogħdija, tal-passaġġ, biex ma ninsewx għax hekk dak li qrajna fl-Esodu illi l-Eid huwa il-passaġġ, il-ħruġ mill-Eġittu u dħul fl-Art Imwiegħda. Billi Ġesu kien jaf li waslet is-sija tiegħu
Din is-sija mhux hekk li lejja li magħha iddur il-ħajja kollha ta' Ġesu. Is-sija l-iktar importanti. Li min hija din is-sija? Is-sija li huwa jagħti ħajtu. Aħna kollha kemm aħna nitwieldu biex ngħixu, imma Ġesu jitwieled biex imut. Propju għalhekk ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu, biex jingħata. Meta Ġesu kien jaf li waslet is-sija tiegħu li jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier, jiġifieri li jagħmel dan il-passaġġ tiegħu minn hawn għal hemm, minn hawn għalant il-missier xi jagħmel Ġesu. U li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. San Ġwan jgħid illi Ġesu lilna ħabna b'mod li ma setax iħobbna iktar milli ħabna, b'mod totali, radikali. Din hija l-imħabba ta' Ġesu għalina. L-imħabba ta' Alla għalina. Aħna li konna barranin kif jgħid San Pawl, aħna li konna edewwa, aħna li konna fid-dnub, imma San Pawl jgħid Alla ma qatx iqis id-dejn tagħna. Imma ta' lill-ibnu minħabba fina. Ħabbhom għall-aħħar. Allura din l-ikla hija din l-espressjoni ta' dak li jagħmel Ġesu magħna id-dixxipli tiegħu. Li jħobbna għall-aħħar b'dan il-mod illi jagħtina lilu nnifsu il-ġisem u d-dem tiegħu. Dan huwa ġismi, ħudu u kulu, dan huwa demmi, ixorbu minnu. Għaliex il-bniedem kif jgħid Alexander Schmemann huwa dak li jiekol. Mek jew mhux hekk. Dak li niklu isawwar il-ġisem tagħna. Imma Schmemann jgħid allura jekk aħna niklu l-ġisem ta' Ġesu u nixorbu id-dem tiegħu, aħna insiru il-ġisem ta' Kristu u nieħdu fina il-ħajja ta' Kristu li huwa d-dem tiegħu. Fil-fatt mhux hekk ngħidu fil-Qudiesa. Nitolbu lill-Ispirtu Santu li qabel inkunu sejjaħnielu fuq il-ħobs u l-inbit. U l-qawwa tal-Ispirtu Santu x'tagħmel? Mill-ħobs u l-inbit tagħmel il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Dik li bil-Grek tissejjaħ epiklesis, mhux hekk. Jgħidin il-qawwa ta' Alla li tagħmel din it-trasformazzjoni. Ibatmu lejn l-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Imbagħad nagħmlu talba oħra lill-Ispirtu Santu. Biex aħna l-koll li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu, insiru ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Jiġifieri, ħuti, dan huwa l-effett tal-Ewkaristija. L-effett tal-Ewkaristija fina huwa li aħna insiru il-ġisem ta' Kristu. Li mhijiex ċajta. Li mhijiex ċajta. U li mhijiex ċajta turjonna dawn it-tliet ijiem. Għal xiex iservi il-ġisem ta' Kristu? Għaliex Ġesu ħal umanità? Għaliex Ġesu kellu ġisem bħal tagħna? Biex dan il-ġisem bħal tagħna lil Ġesu iservih bħala strument tal-imħabba biex jingħata għalina. Anzi, mhux hekk biss, biex dan il-ġisem jissallab għalina. Dan li aħna sejrin nagħmlu f'din il-liturġija ħuti, meta kif smajna aħna sejrin nagħmlu dan il-ġest ta' Ġesu li mhuwiex teatrin. Dan il-ġest ta' Ġesu li huwa s-sinjal, is-simbolu ta' minu Kristu u ta' min aħna. Għax jekk aħna l-ġisem ta' Kristu, aħna għandna l-istess sejħa
X'jagħmel Ġesu? Ġesu li huwa l-Imgħallem, li huwa l-ewwel wieħed, li huwa Alla jinża il-mantell tal-glorja, jilbes il-fardal u jieħu l-post tal-ilsir tal-aħħar wieħed li jitbaxxa quddiem id-dixxipli tiegħu. Li jaħslilhom saqajhom, li jgħaddi jaqdihom, iservihom. Fil-kultura ludija dan ix-xogħol kien jagħmlu l-iskjaf. Laqqas il-qaddej l-ilsir. L-ilsir kien jiswa daqs annimal, daqs kelb, daqs ħamar, daqs naġa. Ma kellux valur. L-ilsir kien jagħmel din il-biċċa xogħol li jaħsel saqajn sidu meta jiġi lura. Jew jaħsel saqajn il-mistednin ta' sidu. U Ġesu li huwa l-Imgħallem jieħu fuqu ix-xogħol tal-ilsir għax kif jgħid San Pawl hu li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Imma propju għax kien Alla xi eżeġeti jagħmlu translation tagħha, ma propju għax kien Alla huwa tneżża minn kollox. Din hija xi ħaġa li Alla biss jista' jagħmilha. Alla huwa kenosis, din il-kelma li juża San Pawl u xekk. Alla li huwa kapaċi li jitbaxxa. Din hija l-qawwa omnipotenti ta' Alla li jista' kollox. Alla li huwa kapaċi li jitbaxxa, li jitbattal minnu nnifsu biex iħobb. Li kapaċi jieħu n-natura tal-sir biex jinżel arkub tejħ qudiemna. Li jinsa il-glorja tiegħu ħalli jpoġġi ruħu għas-servizz tagħna. Waqt l-ikla qaddisa il-mulej Ġesu juri lid-dixxipli x'jiġifieri tħobb. X'jiġifieri tħobb. F'dinja fejn l-imħabba hija sempliċement sentimentalizmu, xi ħaġa li tħossha għal ftit tal-ħin, jew sempliċement ġibda. F'Ġesu tidher x'jiġifieri l-imħabba vera. Li inti tissagrifika lilek innifsek għall-ieħor. Uħuti jekk aħna l-ġisem ta' Ġesu, jekk aħna l-Knisja, il-Knisja mhijiex il-Kurja u l-Vatikan, dak huma uffiċċji għall-qadi tal-Knisja, imma l-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu, hija aħna. Il-Knisja titwielet fuq l-artal. Mhux bil-paroli, mhux bil-laqat, mhux fil-universitajiet, mhux bil-pjanijiet. Il-Knisja titnissel fl-artal. Fejn aħna li nieħdu sem minn din il-mejda tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, aħna nsiru ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. B'din il-vokazzjoni li aħna wkoll nkunu għas-servizz tad-dinja, għall-ħajja tad-dinja. Biex il-ħajja tagħna, biex l-isforzi tagħna, biex il-ħidma tagħna, biex il-qadi tagħna ikun għall-ħajja tal-bniedem. Li nkunu Knisja hija sejħa li għamlilna Ġesu biex aħna wkoll nilbsu l-fardal, ninsew l-interessi tagħna, il-kumdità tagħna, impoġġu fil-ġemp dak li jaqbel lilna biex impoġġu ruħna għas-servizz tal-ieħor. Dan huwa s-saċerdozju ħuti li jitkellem minnu il-Konċilju Vatikani t-tieni. F'mument tal-istorja għamilna mis-saċerdozju unur, titlu, nobiltà, karriera. Ma da m'għandux x'jaqsam xejn ma dak li għamel Ġesu Kristu. Ġesu Kristu ma bagħtniex biex noqogħdu fil-palazzi, biex inkunu komdi.
biex in-nies iservuna, anzi, għall-kuntrarju. Fl-aħħar tal-Vanġelu jgħidilna kif għamilt jien, għamlu intom ukoll. Għamlu intom ukoll. Din hija l-missjoni li jagħtina Ġesu. Allura f'din id-dinja, f'din il-kultura, fejn aħna qegħdin insiru dejjem iktar xkejknin bħala Knisja, forsi din hija okkażjoni tad-debb ħalli aħna nerġgħu niskopru dak li verament għandna nkunu. Forsi hija okkażjoni biex infarfru daqsxejn it-trab tal-istorja li kultant jinġabar fuqna u madwarna, biex aħna mmorru lura l-Vanġelu u ngħidu x'kellu f'moħħu Ġesu meta ġabar id-dixxipli tiegħu. X'tip ta' knisja rid Ġesu? Knisja tat-titli, tal-karrieri? Le. Ma knisja li hija imdakkra minn din l-imħabba ta' Alla u li ħabb lil tiegħu qabel kollox tiġi l-imħabba ħuti. Jekk inti ma tħobbx ma tistax taqdi. Sewwa? Tista' taqdi imma wara ftit tgħejja. Wara ftit tibda tgerger. Wara ftit tibda tippretendi l-paga. Tibda tippretendi u xek li l-isqof jagħmlek kanonku, li xi ħadd jgħidlek prosit, li xi ħadd tiċabċablek. Għaliex? Ma meta hemm l-imħabba hemm is-servizz veru. Kif jgħid Xmeman, li mhuwiex is-serviliżmu li jiena naqdik għax jaqbilli, għax int ħatatini xi ħaġa, jew għax nibża minnek. Le, imma qiegħdin l-obbedjenza lejn Kristu li hija misjuqa mill-imħabba. Għal dan aħna msejħin ħuti. Għaliex aħna meta niskopru l-imħabba ta' Alla għalina, meta aħna verament nħossu li aħna konna midimba, li aħna konna mejtin u Ġesu Kristu tagħna ħajja ġdida, aħna nimtlew bix-xewqa b'dan iż-żielu li aħna din il-ħajja natuha ngħadduha lill-oħrajn. U dan huwa il-ferħ li kellimna fuqu il-Papa meta kien fostna propju hawnhekk, il-ferħ li xxandar il-Vanġelu. Il-ferħ li xxandar il-Vanġelu. Il-ferħ li ġifieri li turi lid-dinja il-ġmiel ta' din l-imħabba ta' Kristu għalina. L-imħabba diżinteressata, l-imħabba li tinsa lilha nnifisha, l-imħabba li bija Alla biss kapaċi jħobb mhux aħna. Mhux aħna. Aħna nistgħu biss nkunu imdakkrin minn Ġesu Kristu. U propju għalhekk aħna qegħdin hawn. Mhux għax aħna tajbin, mhux għax aħna qaddisin, mhux għax aħna bravi, anzi. Għaliex nafu li għandna bżonn urġenti ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li jinżel arku bteħ qudiemna u lil kull wieħed minna ifejqilna l-feriti tagħna. Li jidlek biż-żejt il-feriti id-benġil ta' dnub tagħna. Li aħna nafu li għandna bżonn dan il-fejqan. Qabel kulħadd. U allura bl-umiltà nersu quddiem Ġesu. Sewwa? Ġesu lil Pietru jgħidlu, jekk jiena ma naħslekx, ma jkollokx taqsam miegħi. Pietru ma jridx jinħasel mingħand Ġesu. Le, mulej jgħidlu, ma jkun qatt. Jekk jiena ma nħallix il-Ġesu jaħsilni, jekk jiena nwebbes rasi bħal Ġuda fil-pjanijiet tiegħi, ma jistax ikolli x'naqsam ma' Ġesu. Għaliex li jkollok x'taqsam ma' Ġesu ma jfissirx li jint qaddis, li jinti bravu, li jint perfett, li ħadd minna mu, imma li jinti mfejjaq, li jinti mifdi, li jinti maħbub propju għax inti ferut. U din mhijiex skuża biex nidimbu, ovvjament. Mhijiex skuża biex id-dnub ngħidulu tajjeb, anzi. Hija okkażjoni biex aħna iktar nobodu id-dnub tagħna.
Allura ħuti fil-waqt li ngħixu din l-Ewkaristija ħuti, ejjew nitolbu lil Mulej Ġesu li jitrasformana, li jaġinna, li jagħmel minna umanità ġdida, mifdija, imfejqa, maħsula f'din l-imħabba ta' Alla, biex aħna nsiru il-ġisem tiegħu għas-servizz tad-dinja, għas-salvazzjoni tad-dinja. Għax hemm barra hemm ħafna nies li għandhom bżonn li jiltaqgħu ma' Ġesu Kristu. U aħna għandna din is-sejħa li nieħdu lil Kristu hemm barra, li nwasslu lil Kristu lin-nies tad-dinja mhux bit-paċpiċ, ma bil-ħajja tagħna, b'dak li aħna. Ejja ħuti niċċelebraw bil-ferħ din l-Ewkaristija, din l-ikla intima mal-Mulej, biex kif il-Mulej ta' il-ġisem tiegħu għas-salvazzjoni tagħna, aħna wkoll insiru salvazzjoni għad-dinja bi Kristu Sidna. it-talb u x-xewqat tagħna. Issa ngħaddu għall-liturġija tal-ħasil tas-saqajn fejn ngħixu dan il-mument, dan il-ġest tal-imħabba ta' Kristu għalina.
msaħħin mill-imħabba ta' Kristu, ejjew nresqu quddiem il-mulej il-missier tagħna it-talb u x-xewqat tagħna. Għal-komunitajiet insara kollha biex jiftakru fit-talba ta' Ġesu għall-laqda jfittxu triq tal-maħfra u jaslu għall-laqda sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina l-koll sabiex inkunu xhieda vera li aħna dixxipli ta' Kristu mill-imħabba ta' bejnietna. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għas-saċerdoti li l-mulej sejjaħ biex ikunu għaddejja tal-merħla tiegħu sabiex huma jaqdu din il-missjoni b'imħabba u bħeġġa. Ismana nitolbu mulej. Għal-morda u dawk li jduru bijom biex iġarbu lena tal-mulej. Ismana nitolbu mulej. Għalina l-koll biex narfu nilqgħu l-istedina li l-mulej jagħmlilna għall-ikla ewkaristika li ju ħejji għalina. Ismana nitolbu mulej. Sir qaddis fl-imħabba tiegħek għalina u fil-ħnina li inti wrejt magħna, ilqa' dawn it-talbiet tagħna fi Kristu, ibnek il-waħdini, li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int mulej għal tal-ħolqin kollha. Xfittu bietek tajt tal-ħobs qed nifrulek, frotta għal xogħol bniedem li minn isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej għal tal-ħolqin kollu għax fittu bietek tajtna li bit qed nifrulek, frotta d-dilja u xogħol bniedem li minn isir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej umlewniet waqtimi.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Bidejk is-sagrifiċċju għat-tifkir għall-glorja tal-ismu għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta nieklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu id-demm imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Missier ħanin miċ-ċokontana li tolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija isliem ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-isqifijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'dawk kollha li jaw madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifkir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Siedna Ġesu Kristu ingħata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u tal-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprijanu, Lawrenz, Grizormu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Tamjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal merti u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek, aħna nofru ilek fġieħ il-jum li fih Siedna Ġesu Kristu tal-id-dixxiepli tiegħu is-seta
li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek. Wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħaj il-ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Refajna lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr birek qasam tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Reġa' radd il-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. O Salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel lill-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej wagħti lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għal merti tagħna iżda għal ħniena
u l-maħfra tiegħek bi Kristus jedna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlieħ bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li benta Alla salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minnu ħatjanina, u la ddaħħalniex fit-tiċrin, iżda l-Islam id-deni. Aħlisna li tolbuk mulej minn kull denji, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej mis-solix tħoltaq tħoltaq tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa.
ċipnatu tal-lok. Nitolbu għatina u Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistħoq ilna li nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna.